F'ġimgħa aktar minn 1000 negozju u intrapriża talbu l-għajnuna tal-Malta Enterprise minħabba l-effett li tħalli l-imxija tal-COVID-19 fuq l-operat tagħhom. Il-kap eżekuttiv ta' Business First, Marika Tonna, qalet li wara nhar l-Erbgħa irċevew ħafna mistoqsijiet minn kumpanniji b'interess sabiex jibbenefikaw mill-miżuri mħabbra mill-Gvern, pakkett finanzjarju li ammonta għal kważi €2 biljun. Bażikament, il-Gvern ħaseb kulħadd fil-businesses kollha li ġew mal-qutin. L-iktar li qed ikollna queries bħalissa huma minn dawn is-self-employed li kellhom jagħlqu minħabba li għandhom xi gym jew xi restaurant u ovvjament huma nkwetati ħafna. Fl-uffiċini ta' Business First fl-Imrieħel ħaddiema tal-Malta Enterprise qegħdin jassistu lil kumpanniji li għandhom bżonn xi għajnuna permezz ta' mezzi elettroniċi jew fuq Skype. L-iktar li qed isaqsu fuq tal-pagi, issa s-sanamel, jien għandi l-ħanut magħluq, aħna ovvjament nifhmu l-concerns u l-queries tagħhom u kemm jista' jkun qed nispjegawlhom il-miżuri li ħabbar il-Gvern fejn hemm minnu intitolat għal jumejn paga, hemm minnu intitolat għal 30 paga, dejjem ibbażat fuq €800. Il-Malta Enterprise għamlet sit elettroniku dedikat għall-effett tal-coronavirus. covid19.maltaenterprise.com, sit li minna jistgħu jitniżlu l-applikazzjonijiet għal miżuri amministrati mill-Malta Enterprise. Sa issa diġà daħlu aktar minn 25 applikazzjoni minn negozji sabiex jibbenefikaw mill-miżura ta' investiment fit-teleworking. Il-formularji dejjem ħajkunu fuq il-dedicated website li għandna, il-covid19.maltaenterprise.com. U ftit dejjem qed nintroduċu daw il-formularji. Illum hemm tat-taxxa, daqt ikun hemm ukoll tal-kwarantina u nisperaw sa l-erba' jkunu l-formuli kollha jkunu qegħdin online. Għal aktar informazzjoni n-negozjanti u l-imprendituri huma mitluba li jċemplu fuq in-numru 144 jew inkella jibgħatu email fuq covid@maltaenterprise.com. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.